Fl-aħħar sentej Malta ħadet ir-rwol biex tmexxi id-dialogu favur il-paċi madwar id-dinja f'perjodu ta' sfidi internazzjonali b'żewġ gwerer viċin tagħna. Fl-2023 u fl-2024 Malta kellha siġġu mhux permanenti fl-ogħla organu tal-ġnus Magħquda dak tal-Kunsill tas-Sigurtà. F'dan il-perjodu Malta kellha il-Presidenza darbtej, l-ewwel darba fi frar tas-sena l-oħra u t-tieni darba f'April ta' din is-sena. F'dawn is-sentej Malta kellha tliet prijoritajiet ewlenin fosthom it-tfal u l-konflitti armati, is-sigurtà klimatika u nisa, paċi u sigurtà. F'dan it-terminu il-Kunsill tas-Sigurtà iltaqa' għal 560 laqgħa formali u adotta 91 riżoluzzjoni. Issa l-oħra Malta mexxiet riżoluzzjoni dwar il-Lvant Nofsani li ppermettiet kuraturi umanitarji u ħelsien ta' aktar minn 100 ostaġġ kisba storika wara kważi 10 snin ta' nuqqas ta' progress diplomatiku. Fil-Presidenza aktar kmieni din is-sena, id-diskussjonijiet dwar l-aċċess umanitarju għat-tfal u s-soluzzjonijiet immexxija miż-żgħażagħ għall-isfida s-sigurtà fil-Mediterran kisbu prominenza. Fl-aħħar jiem il-Kunsill tas-Sigurtà approva riżoluzzjoni preżentata minn pajjiżna biex jissaħħu l-isforzi internazzjonali għal ħelsien ta' tfal f'żoni ta' konflitti armati. Din is-sena Malta wkoll kellha preżenza Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa, l-OSCE, dan wara ma kienx bil dwar il-Presidenza tal-Estonja fost oħrajn mir Russja. Malta daħlet għal dan l-irwol wara kien hemm qbil bejn il-pajjiżi kollha ta' din l-organizzazzjoni. Matul il-Presidenza, id-Deputat Prim Ministru Malti Ian Borg li kien iċ-Chairperson tal-OSCE żar bosta postijiet sabiex jisma' l-isfidi dawn il-pajjiżi. Fost dawn kien hemm l-Ukrajna, il-Balkani u anke l-Armenja u l-Azerbajġan. Fil-bidu ta' dan ix-xahar Malta ospitat l-akbar laqgħa internazzjonali fejn preżenti kien hawn fost l-oħrajn is-Segretarju tal-Istat Amerikan Antony Blinken, il-Ministru tal-Affarijiet Barranin Ukren Andrej Sibija u l-Ministru tal-Affarijiet Barranin Russu Sergej Lavrov. B'dan tal-aħħar kienet l-ewwel żjara tiegħu fi stat membru tal-Unjoni Ewropea minn bdiet il-gwerra bejn Russja u l-Ukrajna. B'din iż-żjara ġibdet l-attenzjoni tal-midja internazzjonali. Din il-laqgħa waslet għal ftehim importanti għal din l-organizzazzjoni hekk kif il-Presidenza Maltija ħalli struttura permanenti dan hekk kif intansu s-Segretarju Ġenerali u d-Direttur responsabbli ta' din l-organizzazzjoni.